Fl-ewwel 3 xhur tas-sena il-ħaddiema fis-suq tax-xogħol żdiedu b'6.6% biex għall-ewwel darba fl-istorja laħqu rekord ta' 241,468. Dan joħroġ mill-aħħar stħarriġ dwar is-suq tax-xogħol il-Labour Force Survey li jsir mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. L-istħarriġ wera li l-impjiegi bejn Jannar u Marzu li għadda żdiedu b'14,917 meta mqabbel mal-istess 3 xhur tal-2018. Minn dan l-istħarriġ jirriżulta wkoll li l-persuni meqjusa bla xogħol kienu jgħoddu ftit aktar minn 8,800 jew ftit aktar minn 2%. L-istħarriġ juri wkoll li kompla jonqos id-distak bejn in-numru ta' ħaddiema rġiel u nisa, tant li r-rata ta' nisa attivi fis-suq tax-xogħol f'dan il-perjodu żdiedet b'aktar minn 3.7%. L-istħarriġ wera wkoll li bħala medja is-salarju bażiku annwali tal-ħaddiema f'Malta kien ta' 19,390 euro, jiġifieri 588 euro aktar mill-istess perjodu is-sena li għaddiet li kien jammonta għal 18,802 euro. Is-salarji bħala medja jvarjaw bejn 35,584 fis-sena għal managers għal 12,441 euro għal ħaddiema b'impjieg elementari. L-istħarriġ ħares ukoll lejn il-livell edukattiv tal-ħaddiema Maltin. Hawnhekk joħroġ li komplew jiżdiedu dawk b'edukazzjoni f'livell terzjarju li laħqu kważi 31% waqt li komplew jonqsu dawk b'livell baxx ta' edukazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.